Is-solidarjetà ma nistgħux nibqgħu narawha bħala materja ta' flus, iżda fil-fatt hija aspett tal-umanità. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat li fl-indirizz tiegħu fil-Parlament Ewropew fit-tmiem il-Presidenza iddedika parti sostanzjali mill-ħin tiegħu biex jitkellem dwar l-immigrazzjoni. B'ton ċar u skjett il-Prim Ministru saħaq li dwar l-immigrazzjoni bħala Unjoni Ewropea għad għandna minn xiex nistħu. Dan fid-dawl li bħalissa fil-Mediterran għaddejja kriżi umanitarja b'numru kbir ta' immigranti qed jaqsmu biex isibu ħajja aħjar fl-Ewropa. Hawnhekk qed ikun vitali l-involviment ta' stati membri mediterranji bħall-Italja li hija fost il-pajjiżi ewlenin li qed toffri s-solidarjetà tagħha quddiem din il-kriżi umanitarja. Intant fi Strasburgu Joseph Muscat qal il-problema tan-nuqqas ta' ftehim dwar l-immigrazzjoni mhux ġejja mill-Kummissjoni Ewropea jew mill-Parlament Ewropew, iżda hemm bżonn li l-Istati membri tassew jarfu li l-valur ta' solidarjetà għandu jkun mibni fuq kemm l-aspett umanitarju u anki dak tas-sigurtà. Naħseb l-iktar ħaġa importanti li fil-Kunsill irnexxielna naqbżu l-impass li jkun hemm min jgħidlek din hija kriżi umanitarja biss u jkun hemm min jgħidlek din hija kwestjoni ta' sigurtà biss. Naħseb fl-aħħar qegħdin narawha bħala żewġ naħat tal-istess munita. Minkejja li kliem il-Prim Ministru kien li dwar l-immigrazzjoni għad fadlinna x'naqtfu, b'ton pożittiv semma żviluppi importanti li saru tul il-Presidenza Maltija b'rabta mal-immigrazzjoni. Fil-bidu tal-Presidenza kien hemm min kważi xokjer u skandalizzar u qed ngħidu li l-livelli ta' waslit ħajkunu ikbar minn qatt qabel u li hemm bżonn ikun hemm xi tip ta' ftehim mal-Libja. Illum hemm tip ta' ftehim mal-Libja mhuwiex biżżejjed imma huwa bidu. Tkellimt dwar kif bl-operazzjonijiet li aħna ħeġġiġna biex isiru fil-Libja stess permezz anke ta' organizzazzjonijiet internazzjonali dis-sena diġà ġew konvinti 5,000 ruħ biex mill-Libja ma jaqsmux lejn l-Ewropa imma jerġgħu lura lejn pajjiżhom xorta atraf oċean mhijiex biżżejjed. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar ukoll li Malta bħala pajjiż xkejken provdiet l-assi militari tagħha biex tajn il-Gwardjani tal-Kosta Libjana. Dan fid-dawl li temm jerġa' jappella li l-kwistjoni tal-immigrazzjoni teħtieġ solidarjetà effettiva mill-istati membri kollha.